ħbib, merħba fil-programm ieħor hemm miktub programm fejn fih qed niddiskutu l-ktieb ta' Rivelazzjoni vers biex nieħdu is-suġġett tal-ktieb kollu x'inhu. U wasalna f'kapitlu 7, rajna fl-aħħar kapitlu 6 kif jiġu il-ħaruf li huwa Jexua l-Messija qed jiftaħ is-siġilli ta' dan l-iskroll u fl-iskroll naraw li ħarġu daw l-4 żwiemel illi xogħolhom l-4 żwiemel f'din id-dinja huma li jġibu l-qerda, l-mewt bix-xabla, mewt bil-mard, bil-pandemiji, bil-ġuħ, naraw ukoll fl-aħħar ta' dana il-kapitlu terremot qawwi li rid jaffettwa id-dinja kollha u għalaqna il-kapitlu fil-fatt daw in-nies li meta bdew jaraw da kollu flok taw ħajjithom lill-missier u għaslu li jimxu wara Jexua l-Messija kienu jippreferu jitolbu l-blat u l-muntanji jaqgħu fuqhom u jorbmuhom għax jafu li issa ġejja l-kollha talla. U wara dan hemm il-ġudizzju. Għaliex palmettilkom s'issa għadna ma bdejniex naraw il-kollha talla imma biss ix-xogħol tax-xitan. Ħalli nibdew kapitlu 7. U f'dan il-kapitlu ħaniddiskutu kif Alla se jħares il dawk illi huma tiegħu u ħaniddiskutu fuq dawn in-nies ħalli nkunu nafu min huma wkoll. Eftħu l-Bibja tagħkom kapitlu 7 ħanibdew minn vers wieħed vers u l-ewwel vers ta' kapitlu 7 ktieb ta' Rivelazzjoni jaqra hekk. Wara dan rajt 4 anġli wieqfa fl-4 arkejjen tal-art iżommu l-4 tirieħ tal-art biex ebda rieħ ma jonfuħ, la fuq l-art, la fuq il-baħar u fuq ebda siġra. Mela, dana qed naraw hawnhekk 4 anġli, 4 arkejjen, 4 rieħat u nafu li l-4 ifisser fil-Bibja ifisser id-dinja. Mela f'kelma waħda xogħol dawn l-anġli li ser iżommu milli jonfuħ ir-rieħ fuq l-art ser ikun affettwat mad-dinja kollha. Id-dinja kollha ħatgħaddi minn dana iż-żmien fejn ir-rieħ ma jonfuħx u allura rridu naraw x'jiġri jekk ma jkunx hemm rieħ. Għax fuq dal-affarijiet irridu niddiskutu, dal-affarijiet irridu naħsbu, mhux billi naqraw li ħajkun hemm 4 anġli jżommu r-rieħ, x'jiġri? Mingħajr ir-rieħ pereżempju ma jkunx hemm xita għax ma jkunx hemm xi jmexxi l-isħab minn kontinent għal ieħor. Allura rridu naħsbu wkoll anke f'dawk li bliet ma rridux inqisu aħna li ngħixu xi gżira mdawrin bil-baħar, imma dawk il-ħafna bliet li nsejħulhom aħna inner cities illi qegħdin fuq ġewwa tal-kontinenti tagħhom fejn in-nies jekk mhux għax imorru holiday qatt ma jesperjenzaw l-oċean, qatt ma jaraw il-baħar oċean. Jekk, u allura dal-pajjiżi tista' tgħid isiru prattikament deżert tajjeb, jekk jieqaf ir-rieħ, jieqaf ukoll il-kurrent fil-baħar. U jekk il-baħar ma jkunx hemm kurrent, se jispiċċa ilma qiegħed u ħatibda tmut il-ħajjel u fih u kollox se jibda jinbidel naqra allura qed naraw diżastru mhux biss fuq l-art, anke diżastru fil-baħar. Naraw l-ekosistema tbagħti ħafna minħabba l-pjanti mingħajr ir-rieħ ma jistgħux iferxu il-pollen tagħhom minn xitla għall-oħra biex jidakru u jkatru. L-ossiġnu jieqaf jinxteret madwar l-atmosfera. Dawn huma kollha riżultati ta' x'jiġri meta dawn l-anġli ser iżommu milli jonfuħ ir-rieħ. Kif ser itiru l-ajruplani? Kif ser itiru l-helicopters? Jekk m'hemmx rieħ fuq ix jimxu, jekk m'hemmx rieħ fuq ix jgħidjaw, x'ser jiġri mill-wind farms? Wind farms li jipproduċu l-enerġija. Jekk mhux se jaħdmu l-wind farms, se nbagħtu bl-enerġija u min jiddependi fuq dawn il-wind farms, allura se jbagħti ħafna għaliex mhux se jkollu l-enerġija neċessarja, speċjalment illum dit-teknoloġija kollha u bl-industrija bbażata fuq l-enerġija. Mingħajr ir-rieħ x'jiġri fin-Nord u South Pole? Ikomplu jiksħu aktar milli huma kesħin u kollox jiġġazza u kollox jifriża. L-ekwator min-naħa l-oħra, l-ekwator fejn nafu li huwa ċ-ċentru tad-dinja u li hemm sħana iktar minn postijiet oħra ser ikun hemm aktar sħana. U allura qed naraw bħalma diġà semmejna jieqaf ir-rieħ f'dan il-vers qed naraw allura se jkun hawn diżastru totali mad-dinja kollha. Ejja ngħaddu għall-vers 2. Kapitlu 7 tal-ktieb ta' Rivelazzjoni vers 2 jara hekk ara. Rajt anġlu ieħor tira bis-siġil ta' Alla l-ħaj min-naħa tal-lvant. U bleħen huwa li jgħajjad lill-4 anġli
li lilhom kienet ingħatat is-seta li jagħmlu l-ħsara lill-art u lill-baħar. Mela ħanbdew minn hawn x'għandu partikolari dan l-anġlu. Dan l-anġlu qed jgħidilna l-vers hawnhekk għandu f'idu is-siġġiel ta' Alla il-ħaj. Meta naraw anġlu fil-Bibja nafu li qed nitkellmu fuq messaġġier ta' Alla il-Missier u dan il-messaġġier jaf li wasal iż-żmien li taqa' il-korla tal-Alla fuq id-dinja u għaldaqstant għandu missjoni. Kif nafu li ser jiġri meta taqa' l-korla tal-Alla u biex naraw ser jiġri meta taqa' l-korla tal-Alla nistgħu naraw l-istess bħalma kien ġara il-poplu Eġizzjan fil-Ktieb tal-Esodu meta Alla bagħat ħansejħulhom hekk il-kastigi għalkemm jiena ma tantx inħobb nuża dik il-kelma issa nidilkom għalfejn ukoll, meta Alla bagħat il-kastigi tiegħu fuq l-Eġittu u dawn l-affarijiet l-istess affarijiet li ġara fuq l-Eġittu se narawhom jiġru fi żmienna fuq din id-dinja. U x'ġara fl-Eġittu? Mela fl-Eġittu naraw kif Alla permezz tal-kastigi, u għalhekk qedtilkom għalina ma nħobbx nuża l-kelma kastigi, imma daw kienu modi biex iwassal lill-Iżrael, il-poplu tiegħu, għas-salvazzjoni, għall-fidwa. Mela allura diġà neħdu l-messaġġ li tiġi l-korla tal-Alla sabiex il-poplu tal-Alla mbagħad ikun jista' jgħaddi għas-salvazzjoni, ikun jista' jgħaddi għall-fidwa u dak li se naraw jiġri allura issa meta ħanibdew nitkellmu fuq il-kollha tal-Alla bħalma mal-poplu Iżraelit kienu wkoll ħarġu minn ġewwa l-Eġittu ħafna nies li ma kienux Iżraeliti prattikalment il-kelma tgħidilna li kienet numru ta' nies imħallat u hekk ukoll ser jiġri fis-salvazzjoni fl-aħħar żminijiet. Mhuwiex biss il-poplu Iżraelit li ser jisalva imma miegħu ser jisalvaw ħafna nies bħali u bħalek illi ddeċidejna f'din il-ħajja nagħtu ħajjitna lil Jaxua il-Messija u nimxu wara Jaxua il-Messija. U naraw allura ser ikun hemm ġentili li ser iduru lejn Alla u lejn ibnu il-Messija Ġesu il-Kristu meta jaraw daw il-kastigi jaqgħu fuqhom bħal ma ġara ġewwa l-Eġittu. U għalhekk ngħidilkom jiena ma nħobbx uża l-kelma kastigi, imma huma mod biex Alla jiġbdilna l-attenzjoni. Bħalissa qed jiġru affarijiet li min irid verament jaħseb, min verament għandu l-biża' Alla, min verament jemmen li qed nersqu lejn l-aħħar żminijiet, jista' jara li l-affarijiet li qed jiġru madwarna dil-pandemija, il-vulkan li għadu kif żbroffa ġewwa Togo, naraw dal-affarijiet huma sinjali minn Alla li qed noqorbu lejn l-aħħar u qed jiġbdilna l-attenzjoni. Ħoj, mhux toġbuni, mhux tieħu pjaċir, inbidlu, duru minn traqatkom jekk tidu nisma' talbukom u nsalvakom, imma ejja ħankomplu. Vers 3, Revelazzjoni 7 vers 3. U qalilhom tagħmluhomx ħsara lill-art u lill-baħar, anqas lis-siġar qabel ma nkunu stampajna s-siġil fuq ġbien tal-qaddejja tal-Alla tagħna. Mela hawnhekk qed naraw li l-poplu hemm grupp ta' nies li fl-aħħar żminijiet Alla se jissiġilla. Jiġifieri Alla ħajammarka. Ma ħajamillu l-ebda microchip, ma ħajamillu l-ebda nanochip, ma ħajteħ l-ebda vaċċin, ma ħajamillu l-ebda timbru u mhux jagħmillu l-ebda tatu. Tajjeb, dan qed ngħidu għal dawk il-ħafna li jemmnu f'dal affarijiet bħala l-marka tal-bima. Alla ma jimmarka l-ħadd dan il-mod u waqqas ix-xitan ma ħajmarka l-poplu tiegħu b'dan il-mod tajjeb, imma biex inkunu nafu kif Alla ħajimmarka l dawn in-nies. Daw issa ħanitkellmu fuqhom. Grupp ta' nies li Alla ser jimmarka għax għandhom missjoni. Issa, kif se jimmarkhom? L-istess bħalma mmarka l-Kajin. Kif immarkaħ il-Kajin Alla wara qatel il-Abel? Ma tgħidilniex il-kelma u ma tgħidilniex għax Alla ma mmarkax b'xi marka, ma mellux xi farreġ ġew iċċu biex fejn ikun jarfu, ma mellux xi microchip biex minn ġo s-sema jixel il-mobile jara fejn qiegħed Kajin għaddej. Xejn minn dan, Alla sempliċiment immarka lil-Kajin tal-li mod il-isma' daħat ma jista' jorqtlu dan ammarkat.
daħat ma jista' joqtlu għaliex għax Kajin kellu missjoni. U l-istess ħanaraw x'ser jiġri issa fil-vers li jmiss. Ser naraw qabel taqa' l-kollha talla l-ewwel irid Iżrael, jiġifieri il-poplu talla, jiġi immarkat. Jiġi immarkat biex il-kollha talla ma taffettwax. Il-kollha talla ma toqtlux, ma tistax inti tibgħat il-kollha tiegħek u toqtol in-nies tiegħek meta n-nies tiegħek inti tajthom missjoni biex jevanġelizzaw il-kelma tiegħek. U dan hu dak li ħanaraw jiġri fil-vers li jmiss. Mela qed naraw li Alla se jimmarka grupp ta' nies li għandhom missjoni, li ħajkollhom ix-xogħol meta tkun niżla l-kollha talla. U xogħolhom se jkollu jevanġelizzaw li jresqu dawk li jridu jersqu lejn Alla u lejn Jexua il-Messija dawn in-nies ikunu ta' għajnuna għalihom. Ara, vers 4. Imbagħad smajt x'kien l-att tal-issiġillati, mela l-ammont li ħansemmu issa huma dawk li Alla ħajsiġilla. 144,000 is-siġillati minn kull tribu ta' wlied Iżrael. Issa hawnhekk hawn żewġ modi kif ħafna jinterpretaw min huma daw il-144,000. Hawn min jgħid li dawk il-144,000 huma magħżula minn dawk li hawn bħalissa tista' tkun ninsejħulhom aħna anke Kristjani, tajjeb? Minn dawk li jinsabu mferxa mad-dinja kollha. Ma ninsawx li l-poplu talla meta ġie attakkat minn l-Asserjani, Iżrael, minn nies ġew maħuda minn ġew Iżrael u mferxa mad-dinja kollha, l-istess kien ġara meta r-Rumani waqgħu it-tieni tempju ġewwa Ġerusalemm, dawk li kien hemm ġew Ġerusalemm nħadu xi twissija ta' Jexua għallhom speċi joħorġu minn hemm qabel da kollu baqgħu hemm ukoll ġew mferxa mad-dinja kollha. U hawn min jgħid li allura dawk il-144,000 ser ikunu nies minn mad-dinja kollha. Jew nkella il-verżjoni l-oħra li daw il-144,000 huma nies Iżraeliti. Imma fuq dan nitkellmu iktar fil-fond meta naslu f'kapitlu 14. Imma anke l-kelma hawnhekk fil-vers li jmiss issa vers 5 tgħidilna minn fejn ser ikunu daw il-144,000 u ħatajdilna l-isma daw il-144,000 mhux se jkunu mill-Knisja Rumana Kattolika ta', mhux se jkunu mill-Knisja Protestanta tal-Ingilterra, mhux se jkunu mill-Knisja Evanġelika tal-Amerika ta'. Ejja ħanaraw minn fejn ser ikunu. Kapitlu 5, vers 5, niskuża ruħi. Rivelazzjoni 7 vers 5. Mit-tribu ta' Ġuda ġew is-siġillati 12,000. 12,000 mit-tribu ta' Ruben, 12,000 mit-tribu ta' Gad, 12,000 mit-tribu ta' Asser, 12,000 mit-tribu ta' Naftali, 12,000 mit-tribu ta' Manessi. Naqraw ukoll vers 8, 7 u 8, 12,000 mit-tribu ta' Simon, 12,000 mit-tribu ta' Levi, 12,000 mit-tribu ta' Isakar, 12,000 mit-tribu ta' Zebulun, 12,000 mit-tribu ta' Ġuzeppi, 12,000 ġew is-siġillati mit-tribu ta' Benjamin. Mela qed naraw hawnhekk jekk intom terġgħu taqraw versi 5, 6 u 7 ta' u 8, versi 5, 6, 7 u 8 ta' kapitlu 7, taraw illi daw il-144,000 huma mit-12 il-tribu ta' Iżrael. Jekk m'intix se tkun Iżraelit fit-twemmin tiegħek m'intix se tkun wieħed minn daw il-144,000. Għaliex qed ngħid hekk, għaliex hemm differenza bejn dak li temmen meta inti tkun parti minn Iżrael u hemm differenza meta inti tkun parti mill-Knisja Romana Kattolika, Xhieda ta' Ġeħova, Knisja Protestanta Ingliża, Knisja Evanġelika Amerikana. Alla qed jgħidilna le. Il-144,000 ser ikunu magħżula minn fost it-12 il-tribu ta' Iżrael. Imma jekk għadtu attenti, suppost indunajtu li pereżempju l-ewwel 12,000 li jissemmu huwa it-tribu ta' Ġuda. U hawnhekk qed naraw xi ħaġa naqra mhux normali. Għaliex aħna nafu li l-iben il-kbir ta' Ġakob kien Ruben. U għaldaqstant
suppost kellu jissemma Ruben l-ewwel, imma le il-kelma tgħidilna li 12,000 tribu ta' Ġuda. U mbagħad tgħidilna 12,000 tribu ta' Ruben. Il għaliex Ġuda ser ikun tribu importanti f'dan il-perjodu meta tkun niżla kollha tagħna, għaliex Ġuda dejjem huwa sinifikat, dejjem huwa marbut huma parallel mat-tifħir lejn Kristu. Tribu ta' Ġuda kien dak it-tribu li kien joffri t-tifħir lejn Alla, u għalhekk it-tribu ta' Ġuda qiegħed jissemma l-ewwel wieħed hawnhekk. Fil-fatt il-kelma Ġuda dik li tfisser tifħir. Jekk indunajtu wkoll m'hemmx it-tribu ta' Dan, qed naraw it-tribu ta' Dan jiġi maqtuħ minn din il-grazzja li jkollu 12,000 jirrappreżentawh f'dan il-grupp. U hawnhekk allura qed naraw x'ġara il għaliex it-tribu ta' Dan mhuwiex imsejjaħ biex ikun parti minn dan il-grupp. U l-istorja tgħidilna illi meta l-poplu talla mill-ġod-deżert daħal ġewwa l-Art Imweda u inqasmet l-art skont kif kien qallhom Alla biex jaqsmuha, naraw illi t-tribu ta' Dan kien imissu dik li llum aħna nsibuha bħala il-Palestina. Dak iż-żmien kienet għadha ma teżistix, imma l-art kienet hemm. U n-nies kienu hemm, l-isem sempliċement kien għadu mhux qiegħed hemm. Imma it-tribu ta' Dan ra illi maħġ grazzja ma dak il-poplu li kien hemm l-art ma ġbitux għaliex fl-opinjoni tiegħu ma kienx tajba biex forsi jaħdimha u jaqla xi jkun minnha u għaldaqstant iddeċida illi flok imur fil-parti fejn Alla qallu biex imur bħala wirt tiegħu fl-Art Imweda, iddeċida li jmur fuq in-naħa ta' fuq. U allura hawnhekk qed naraw speċi Dan jissejġi maqtuħ minn dan il-wirt ġala darba ħadha kontra Alla. U dana jurina kemm jridu nkunu attenti, kemm jridu noqogħdu attenti meta Alla jgħidilna biex nagħmlu xi ħaġa, nafu li qed jgħidilna Alla biex nagħmluha, imma aħna nażlu nagħmlu differenti għax hekk jaqblilna għax hekk aħjar għalina. Ir-risposta tista' tkun l-istess bħalma mexa ma' Dan ikun qed jimxi magħna. U hawnhekk fejn irridu noqogħdu attenti. Naraw ukoll li jissemma it-tribu ta' Manessi. It-tribu ta' ħuħ Efraim ma jissemmix meta aħna nafu illi meta ġew biex Ġakob jagħti il-barka dawwar idejh u anke Giuseppi jekk tiftakru qallu le missir mhux hekk. U qallu jibni nafx qed nagħmel. Il-kbir ħall-barka taż-żgħir u ż-żgħir ħall-barka tal-kbir. Imma mhux hekk se jiġri fl-aħħar żminijiet. Fl-aħħar żminijiet Alla qed qiegħed naqra irressaqna għal restawrazzjoni ta' kif kienu l-affarijiet fil-bidu. Għaldaqstant Manesse huwa l-ewwel wirt li kellu Giuseppi, Manesse huwa l-kbir u allura għandu issem minn daw il-144,000. Ma ninsawx ukoll li rajna kif anke Giuseppi għandu 12,000 mit-tributi f'dan il-grupp ta' 144,000. Imma kif qed taraw, żgur f'dawn il-frus naraw li Alla qatt ma ta' post Iżrael lil xi ħadd. L-ebda knisja il-limi ma ħadet post Iżrael. Iżrael kien għadu u jeqpa il-poplu ta' Alla u ħadd mhux joħodlu postu. U għaldaqstant hawnhekk qed naraw l-Alla jissiġilla l-poplu tiegħu, jissiġilla l-poplu Iżraelit sabiex ikun jista' jilqa' u jkun protett mill-kollha ta' Alla li ser tinżel dalwaqt fuq din id-dinja. U l-kollha tagħna meta naraw il-kelma kollha tagħna nafu li qed nitkellmu fuq dak li fit-Testament il-ġdid jissemma wkoll id-dieqa ta' Ġakob. Aħna nħobbu nidhru meta nitkellmu bl-Ingliż jissejjaħ Jacob's Trouble. Jacob's Trouble id-dieqa ta' Ġakob huwa propjament dan il-perjodu tal-kollha ta' Alla nieżla fuq id-dinja. U araw xi jgħid Ġeremija kapitlu 30 vers 6, jekk tiftakru fl-aħħar programm rajna Ġeremija kapitlu 30 vers 6 u llum se naraw vers 7. Ġeremija 30 vers 7, araw xejn. Għax kbiru dak il-jum u m'hemmx bħalu, żmien ta' dieqa jkun għal Ġakob, imma minnu joħroġ salf. Jekk tiftakru aħna fl-aħħar programm rajna vers 6 wedna għalfejn l-irġiel qed iżommu żaqhom ishom mara tqila bluġieħ meta l-irġiel ma jweldux. X'ġara
Għaliex u rajna illi daw in-nies kienu mwerra, kienu mbeżza minn dak li nieżel fuq id-dinja. Ma vers 7 qed jgħidilna illi l-poplu Alla, il-poplu ta' Ġakob, se joħroġ salf minn din il-kollha. Imma nerġa' ngħid, irridu nkunu parti minn Iżrael bħala ma jgħidilna Pawlu. Irridu nkunu parti, irridu nkunu ferra, irridu nkunu mlaqma mal-poplu tal-Alla. U ħanitkellmu fuq għadja x'araw x'jgħid. Araw x'jgħid Zakkarija ħbib tiegħi. Zakkarija kapitlu 8 vers 23. Vers importanti ħafna li waqqa ħafna mit-talim fals tal-knejjes moderni, speċjalment dawk Amerikani, li illum jipritkaw talim għarrieq u fals. Zakkarija 8 vers 23. Dan jgħid il-mulej tal-eżerċiti, f'dawk il-jiem 10 irġiel mill-ilsna kollha tal-ġnus jaqbdu ludi u jżommuh mit-tarf tal-libsa tiegħu u jgħidulu ħaniġu magħkom għaliex aħna smajna li Alla magħkom. Mela qed naraw 10 minn kull pajjiż jaqbdu mal-ludi wieħed jgħidulu ħaniġu miegħek għallimna. U x'ħajaqbdu? Ħajaqbdulu it-tarf tal-libsa. Saħna nafu it-tarf tal-libsa qed jirreferi għal dak li aħna nsibhom bħala tsitzis. Dak id-dendul illi anki għal min jaf l-istorja ta' dik il-mara li kellha l-problema tad-dem li kienet tnixxi d-dem ma wara kollu meta misset it-tarf tal-libsa meta misset it-tsitsi ta' Jaxua l-Messija fieqet. U daw l-istess ħaġa qed jagħmlu qed jaqbdu ma' dawk it-truf li jissimbolizzaw il-kmandamenti. F'kelma waħda nies minn mad-dinja, kemm pagani u kemm nies li huma Kristjani imma ma jemmnux dak kollu li Alla jgħidilna biex nemmnu ser jaqbdu ma daw it-tsitsi li jirrappreżentaw il-kmandamenti u għaldaqstant ħajdulhom għalmuna il-kmandamenti għax Alla qiegħed magħkom. U ma ninsawx il-kmandamenti li l-poplu Iżraelit se jgħallem lil daw in-nies meta niżla l-kollha tal-Alla huma l-10 kmandamenti, wieħed minnhom huwa r-raba' wieħed. Ftakar biex iżżomm il-jum tas-sibt qaddis. Daqshekk għadu jgħod dak il-kmandament illum illi fl-aħħar żminijiet meta tkun nieżla il-kollha tal-Alla, il-poplu li Alla qed jagħżel biex jagħmel ix-xogħol tiegħu f'dan iż-żminijiet se jgħallem dawn l-affarijiet il-min irid verament jimxi wara Alla. Issa waqt nixtieq nagħmel parentesi żgħira għax ħafna jgħidu li aħna illum aħna ir-remnant. Aħna maħniex ir-remnant. Ir-remnant huma daw il-144,000 li se jkun tfadal għalhekk remnant, ħajkun tfadal daw biex jagħmlu dak ix-xogħol. Jekk inti m'intix issiġillat, iċ-ċansu li inti ħatiġi maqtul. Imma daw ħajkunu siġillati ħammarkahom Alla bħalma mmarka l-Kajin, il-Kajin qallu ħanimmarkak ħalli ħadd ma jkun jista' joqtlok. Daw l-istess ħajkunu immarkati biex ħadd ma jkun jista' joqtolhom meta qed jagħmlu dan ix-xogħol. U dawn huma il-144,000 huma ir-remnant, mhux aħna prattikalment jiena ngħid aħna l-frott illum, mhux il-fdal. Il-fdal huwa dak li ħajfdal fl-aħħar u li jkun issiġillat. Revelazzjoni 7, vers 9. Wara dan ħarist wara kien hemm kotra kbira li ħadd ma jista' jgħodda minn kull ġens u tribu, minn kull poplu u l-sin wefqin quddiem it-tron quddiem il-ħaruf lebsin il-bist u għal-bojot bil-frijaj tal-palm bidejhom. Dawn huma dawk li ġew maħtufa ħbibti, ma ninsawx li eżatt qabel tiġi l-kollha tal-Alla ħadd inħataf il-Knisja. Qabel ta' għal-kollha tal-Alla ħadd inħataf il-Knisja. U dawk li qed naraw maħtufa hawnhekk se jkunu qed narawhom quddiem it-tron. Ifaħru lil-ħaruf. Għaliex ifaħru l-ħaruf? Il-ħaruf minnu? Ma ninsawx kull maħta naraw il-ħaruf fil-tip ta' Revelazzjoni speċjalment qed nitkellmu fuq il-fidwa, fuq is-salvazzjoni. Qegħdin il-faħru il-dak li mitalina, dak li salvana, il-dak li fdina, Jaxua il-Messija. U biex għandhom fidejhom għandhom il-palm. Għandhom il-palm mhux għax huwa ħadd il-palm bħalma jagħmlu ħafna. Għandhom il-palm fil-idhom għax il-palma tissimbolizza id-dipendenza illi jiddependu minn Jaxua, l-influenza huma influenzati minn Jaxua, il-kontroll
ta' Alla fuq id-dinja. Dak li jissimbolizza il-palm. Id-dipendenza, u għalhekk qed ixejru għadi, għax qed jidhru aħna minnek niddependu bis-saħħa tiegħek, aħna qegħdin hawn. Din hija xi ħaġa li Iżrael jagħmel u anke aħna ta' Messjanik Malta, il-komunità Malta Messjanika nagħmlu meta niċċelebraw il-festa ta' Sukkot u jkollna magħna dik li tissejjaħ il-lula. Fil-lula hija prattikalment 4 tipi ta' siġar differenti li flimkien jissimbolizzaw palma. U din il-palma inxejruha f'6 direzzjonijiet differenti li huma il-vant, il-punent, nofsinhar u tramuntana u il-fuq u l-isfel. U il-għalix f'6 l-għonnet, ma ninsawx bħalma dejjem ngħidu 6 fil-bibjet fisser grazzja. U allura meta inxejru dana il-palm, inkunu qegħdin niddikjaraw dik il-grazzja ta' Alla li tittinżel fuq id-dinja kollha. Dak li nkunu qegħdin niċċelebraw f'Sukkot. F'Sukkot nkunu qed niċċelebraw prattikalment il-millennium u mbagħad l-aħħar jum, it-8 jum, illi ngħaddu fih għall-eternità. U qed niċċelebraw meta qed inxejru il-lula f'daw id-direzzjonijiet differenti qed niddikjaraw, nipproklamaw il-grazzja t'Alla fil-millennium mad-dinja kollha, xi ħaġa li diġà tkellimna fuqha wkoll u ħankomplu nitkellmu fuq il-millennium tibżawx ta' nkomplu nsemmuh. Imma qed naraw allura li qed ifaħru lil Jaxua il għaliex permezz tiegħu u permezz tal-grazzja t'Alla daw huma salvati. Għalhekk qed ixejru dak il-palma għax permezz tal-grazzja t'Alla. U kif bdew ifaħru lil Alla u lil ħaruf? Vers 10. U allura ħinhom u bdew jgħidu is-salvazzjoni nafuha lil Alla tagħna li qiegħed fuq it-tron u lil ħaruf. Bħalma qed daw qegħdin hemmhekk ifaħru l-Alla wara il-ħatfa tal-Knisja u qed narawhom ifaħru lil Alla tant qed ifaħru ħalli qed jgħidulu għalfejn qed ifaħru ħara għax is-salvazzjoni tagħhom hija fuqha lil Alla li qiegħed fuq it-tron u lil ħaruf. U għalhekk aħna għandna nibdew nfaħru lil Alla u lil ħaruf minn issa ta' din is-salvazzjoni jekk verament nemmnu, jekk verament qed nimxu wara dak li Alla l-Missier qalilna. Kapitlu 7, versi 11 u 12. L-anġli kollha kienu qegħdin madwar it-tron u madwar ix-xjuħ u l-erbaħ lejja ħajjin. U waqgħu wiċċhom fl-art quddiem it-tron jagħtu qima lil Alla u jgħidu: Amen, it-tifħir u l-glorja, l-elf, ir-rattaħajn u l-ġieħ, il-qawwa, is-saħħa lil Alla tagħna għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mela hawnhekk qed naraw l-anġli jirrispondu għat-tifħir ta' dawk li ġew maħtufa u issa qegħdin quddiem it-tron t'Alla. Qed naraw l-anġli qed jgħidu amen għat-tifħir li daw il-grupp ta' nies qed jagħtu lil Alla il-Missier. U dawn huma daw il-grupp ta' nies allura qed naraw li huma dawk li jemmnu, dawk li issottomettew ruħhom taħt Alla f'din il-ħajja. Issa waqt li qed ngħixu. Dawn huma dawk li jarfu lil Jaxua il-Messija huwa s-Salvatur. U għax huwa s-Salvatur irridu nimxu warah. Nimxu warah ifisser li nimxu fuq it-talim tiegħu. Ftakru l-Kristu dejjem għallem il-kelma t'Alla. Bi-Kristu dejjem għallem it-Tora, l-istruzzjoni tiegħu kif għandna ngħixu. U allura aħna rridu nimxu fuq dawk l-affarijiet li nsibu miktubin fit-Tora. Revelazzjoni 7 vers 13-14. Imbagħad wieħed mixjuħ qabad istaqsini. Dawn li għandhom l-bisit u għal-bojot fuqhom, min huma? U minn ġejjin? Vers 14. Inti taf, Sinjur. Għatlu jiena u Ġwanni qed jirrispondi, tinsawx Ġwanni qed jara din il-viżjoni. Inti taf, Sinjur, għatlu jien. U mbagħad qalli, dawn huma dawk ismawha li ġejjin mit-taħbit il-kbir u l-bisi tagħhom ħasluhom u bajduhom fid-dem tal-ħaruf. Mela, nerġa' ngħid taħbit kbir jirreferi għal żmien it-tribolazzjoni. Nafu li se taqa' l-kwarla t'Alla, it-tribolazzjoni hija dik meta naraw li
l-Antikrist ser jidħol fit-tempju li jitla ġewwa Ġerusalem, nagħmilha ċara ma jfissirx li huwa xi tempju li Alla għalinna biex nibnu, aħna nemmnu li t-tempju li jmiss issa huwa dak li ser jibni għax huwa. Imma bħalissa it-tempju huwa jiena u inti. Imma ser jitla tempju ġewwa Ġerusalem, issa nitkellmu fl-aħħar tal-programm fuq u dan ukoll fejn fih jidħol l-Antikrist jiddikjara lilu nnifsu Alla dawk li verament jimxu wara Alla ser joġġezzjonaw għal din id-dikjarazzjoni u hekk se tibda issa nieżla allura mhux biss il-kollha t'Alla imma anke il-kollha ta' l-Antikrist li l-Antikrist ma nistgħux huwa ibbekjat mix-xitan. U x'ser jagħmel dal-Antikrist? Ser joqtol il-min jiġi kontrih, ser joqtol dawk li huma t'Alla u daxxieħek qed jgħidu lil Ġwanni dawn huma dawk li mietu jew qatt iridu jmutu waqt din it-tribolazzjoni għal Kristu. Dawk li ħasslu huwa jiġu fid-demm. Jiġifieri mietu martri. Dak li qed jgħidilna. Fil-fatt dawn huma dawk li għaddew minn dak li rajna l-ġimgħa l-oħra fil-programm li ieħor fl-aħħar programm li għaddew mill-5 siġġiel, tajjeb? U dawn huma dawk li ġew maqtula u jew ser jiġu maqtula minħabba dak li jemmnu. Għal dawk qed jirreferi dan għax-xieħ li hemm madwar it-tron, imma mhux biss. Tajjeb magħhom se jkun hemm dawk li mietu biż-żmien bix-xjuħija imma mietu fil-fidi. Ma ninsewx aħna li hemm l-ewwel resurrection, l-ewwel qawmin mill-mewt. L-ewwel qawmin mill-mewt li dawk li mietu fi Kristu ser ikunu parti minn dan il-grupp. U għadin fl-imkien ma l-4 kreaturi u l-anġli u l-24 xieħ jiffaħru lill-Alla il-Missier. Għala x'qed jiġri? Revelazzjoni 7 vers 15. Għalhekk jinsabu quddiem it-tron tal-Alla lejl u nar jaqduh fit-tempju tiegħu u dak li qiegħed fuq it-tron joħodhom jagħmlu taħt il-ken tiegħu. U allura hekk qed naraw kif dawk li mietu fi Kristu, dawk li mietu għal Kristu, dawk li mietu minħabba twemminhom waqt it-tribolazzjoni il-kbira u anke dawk li diġà mietu għalkemm ma bdejniex għaddejjem minn din it-tribolazzjoni, ma daw ser jkunu jservu fit-tempju ta' Alla għal-dejjem. Alla ser joħodhom taħt il-ken tiegħu. Imma dan mhux kulħadd. Dawn huma dawk in-nies li mietu fi Kristu, jew ser imutu għal Kristu, jew mietu għal Kristu. Huwa grupp ta' nies partikolari illi għax mietu kif mietu, Alla se jtihom l-opportunità li jkunu fit-tempju tiegħu lejl u nar. Mentri jekk inti wieħed minn dawk li għadek taħseb illi llum aħna m'għadniex taħt il-liġi, it-Torah ma toċċalina, li m'għandekx għalfejn nżommu s-sibt qaddis, jekk inti wieħed minn dawk li temmen li m'għandekx għalfejn tiċċelebra l-festi tal-mulej is-seba' festi, imma tiċċelebra l-festi pagani tal-Knisja moderna llum, jekk inti wieħed minn dawk li għadek temmen tista' tiekol kollox. Meta Alla għalinna ċertu laħam mhux kollox, inti ma tistax tkun wieħed minn dan il-grupp, anzi, jaxu għajdilna inti ħadkun wieħed mill-liċken fis-saltna. ħatkun ħafna l-bot milli tkun fit-tempju tfaħħar il-mulej. Dana mhux qed ngħidu jien, dana qed jgħidu għax huwa meta qed jgħid isma' dawk li ma jalmux il-kmandamenti fis-saltna se jiġu msejħa l-iżgħar. Ejja ħalli nkomplu. Rivelazzjoni 7 vers 16. Ma jbatux aktar ġuħ anqas aċċ ma jagħmel bihom aktar, ix-xemx ma taħkimhomx u anqas ebda omna. Mela, dana ifisser illi dawk li ser jaqpa' hawnhekk ser jgħaddu minn da kollu. Dawk li ser jaqpa' waqt it-tribolazzjoni se jbatu l-ġuħ, ser jibatu l-aċċ, ser jibatu mill-illa tax-xemx illi nafu li qiegħda tiżbroffa, qiegħda żżid, rajna s-sajf li għadda u min jaf x'inhu ġejna lina fis-sjuf li għandna qudiemna, imma Alla qed jgħid isma' daw illi ġew maħtufa mhux se jbagħtu minn dak kollu dawk li ħajqpgħu ħajbagħtu minn dawn l-affarijiet. Vers 17, l-aħħar vers
ta' dana il-kapitlu. Revelazzjoni 7:17. La darba l-ħaluf li hemm f'nofs it-tron ikun ir-raj tagħhom. U jwassalhom ħdejn il-mijiet tal-ejjun tal-ħajja u Alla jixxuttalhom kull dema min għajnejhom. Mela, suppost innotajna hawnhekk, suppost diġà nnotajna xi ħaġa. Suppost innotajna li issa l-ħaluf m'għadux aktar bil-qiegħda madwar it-tron, m'għadux aktar bil-qiegħda fuq in-naħa tal-lemin tal-missier. Issa il-ħaluf qiegħed f'nofs it-tron. Mela hekk qed naraw dik l-istess transmission li semmejna il-ġimgħa l-oħra Alla qed jagħti il-qawwa, Alla qed jagħti il-poter, Alla qed jagħti kollox lil Jexua. Għalhekk issa Jexua qiegħed fin-nofs tat-tron, mhux fuq in-naħa tal-missier. Imma issa il-mulej Alla l-missier qed jafdalu kollox f'idejh. Il-ħaluf allura m'għadux aktar madwar it-tron għax m'għadux aktar fuq il-lemin tat-tron. Imissa qiegħed bħalma qed jgħidilna l-vers hawnhekk fin-nofs. U qed naraw illi anke permezz ta' dina transmission ta' poter tirrifletti is-salvazzjoni. Qed naraw is-salvazzjoni s-seħħa, qed naraw il-fidwa s-seħħa. Għax issa sar ir-raj tagħhom. U la huwa ir-raj tagħhom. Fejn ser wassalhom? Bħalma tgħidilna l-kelma ser wassalhom ħdej l-ejjun. Daw qatt ma ħajbatu aktar ħajkunu ma Jexua jixorbu mill-ejjun fejn waħadhom. Imma ma ninsewx ukoll. L-ejjun huwa post fejn hemm l-ilma. U meta aħna naqraw fil-Bibja, pereżempju jekk tmorru taqraw meta tmorru taqraw Daniel jgħidilna illi hemm viżjoni minnhom li rċieva fejn kien qiegħed ħdej l-ilma li qed ifaħħar il-mulej. Anki Pawlu jgħidilna li waqt waħda mill-vjaġġi tiegħu mar jintaqa' mal-aħwa ħdejn ixmara. X'kienu qed jagħmlu ħdejn ixmara? Kienu qed jistadu? Le, għax kienet użanza, kienet tradizzjoni li imorru ħdejn il-miet, imorru ħdejn ixmajjar biex ifaħħru lill-mulej. Mela nerġu narawha u Jexua ser joħolhom ħdej l-ejjun qatt ma ħajqbadhom aktar daw għax għandhom xi xorbu biżżejjed, imma ħdej l-ejjun qegħdin ifaħħru lill-mulej, lill-Alla l-missier u lil Jexua. U allura qed naraw illi għax tfaħħar l-Alla f'din il-ħajja ħbib tiegħi, Alla ser jixxuttanna id-dmugħ meta ngħaddu għall-ħajja l-oħra. Hawnhekk qed naraw tinsewx edna daw huma nies illi ħafna minnhom mietu għal Kristu, ħafna minnhom ġew maqtula għaliex jagħmlu. Min jaf l-istorja tal-Knisja, suppost diġà jaf pereżempju Karlu l-Kbir meta qasam l-Ewropa minn qed jikkonverti n-nies fir-reliġjon Rumana Kattolika u jekk inti ma tikkonvertix kien jortlok u mietu eluf. Għandna il-famuż massakru fi Franza jekk nixser żball dak ngħidu aħna ta' San Bartolomew fej ħafna nies illi kienu jemnu l-Bibja ġew maqtula għax kienu jemnu x'hemm miktub fil-Bibja, għax kienu jimxu mal-mandamenti, għax kienu jżommu s-Sibt Qaddis, għax kienu jiċċelebraw il-festi tal-mulej, għax ma kinux jiklu laħam maħmux. U l-istorja tgħidilna daw mhux qed nivvintawhom, daw tistgħu tmorru fuq l-internet tfittxu fuq Google u tarawhom. Il-kelma tgħidilna illi il-Papa dak iż-żmien ukoll ħareġ munita kommemorattiva biex jifakkar dan il-massakru, biex jifakkar kemm qatel nies għax ma serridux isiru Kattoliċi. Dan huwa storja, hija history. Daw in-nies ħajkunu parti minn dan il-grupp għax mietu għal twemminhom. Il-ħafna nies li nafu aħna li ġew maqtula u maħruqa ħajjin. Fl-Inkwiżizzjoni, pereżempju, għaliex għax kienu jemnu dak li jemnu. Daw se jkunu ma' dan il-grupp, imma Alla se jxuttalhom id-dmugħ. Issa mhux se jibqgħu jikbu aktar, issa ħadd ma jista' jagħmilhom xejn aktar. Ħadd ma jista' issa iweġġaħħom aktar, jittorturhom aktar, jew joqtolhom għal dak li jemnu. Issa Alla se jxuttalhom kull dema min għajnejhom. Mela ejja nżommu f'moħħna x'rajna f'dan il-kapitlu. Irridu nżommu f'moħħna
li sissa għadna ma bdejniex naraw il-kollha tal-Alla niżla. Sissa qed nitkellmu fuq dawk l-4 żwiemel li ġejjin li qegħdin hawn fil-fatt diġà qed jagħmlu ħerba minn din id-dinja. U aktar ma jgħaddi żmien aktar qed naraw diżastri jiżdiedu, għaliex għax dawn iż-żwiemel qed jaħdmu iktar għax jafu li żmien issa wasal. Mela qed naraw ix-xogħol tax-xitan u tkellimna wkoll fuq il-ħatfa tal-Knisja. Issa nibdew deħlin fuq x'se jiġri meta taqa' il-kollha tal-Alla fuq din id-dinja. U dak nidħlu fuq fil-kapitlu li jmiss tajjeb. Ma ninsawx li l-kollha tal-Alla tibda niżla fuq id-dinja bħal mettilkom wara li jinbena it-Tempju ġewwa Ġerusalemm. Tempju bħalma għedtilkom li mhuwiex kmandat minn Alla li jinbena, għaliex it-Tempju aħna nafu issa t-Tempju li jmiss se jkun dak li ħajkun hemm meta tinżel Ġerusalemm il-ġdida. U bħalma għedtilkom il-kollha tal-Alla ser tinżel wara li l-Antikrist jidħol f'dan it-Tempju u jiddikjara lilu nnifsu Alla, jiddikjara lilu nnifsu Alla b'ħafna modi, jista' jgħidha bil-fom illi hu Alla, illi fil-fatt jista' jkun li jagħmilha, min-naħa l-oħra jista' jkun ukoll li jpoġġi bil-qeda u ma jqumx bil-wieqfa. U meta jekk inti ħadkun fit-Tempju u ma tqumx bil-wieqfa, dan jfisser li inti m'intix qed taraf lil Alla bħala s-Sid tiegħek u tippretendi li inti Alla. Huwa hawnhekk ukoll fejn jista' dawk li ħajkunu fit-Tempju jieħdu dan il-messaġġ u joħorġu kontra dina il-mossa. Imma naraw li il-poplu tal-Alla se jirrifjuta, prattikament il-poplu Iżraelit jirrifjuta dan l-statement ta' dan l-Antikrist. U xi ħaġa interessanti għax hawn min jgħid imma t-Tempju ma jistax jintela fuq il-muntanja li hemm issa fuq l-għolja fejn issa għaliex il-moskeja waħda mill-ġliediet kbar li jeżistu llum hija lill-poplu Iżraelit irid jibni tempju fuq l-għolja fejn hemm il-moskeja u l-Musulmani ma jriduhomx. Ma ninsawx bit-tieb bħalma dejjem ngħidilkom. Morru u studjaw Daniel kapitlu 8 x'huwa kapitlu illi jorbot ħafna ma dak li qed ngħid. Allum ħanifqu bħal dejjem fisem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom bit-tiegħi u bħalma dejjem ngħidilkom qatt toqgħodu fuq li jgħid il-bniedem, oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Insellmilkom.